insellem lis-semmija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna minn fuq il-YouTube tad-Djoċesija ta' Għawdex. Se nirrinxandru f'xandiera diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddisa tal-lum l-4 ta' Tinibri it-8 ta' April. Nofru dan is-sagrifiċċju għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Monsinjur Isqof Mario Grek. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Iż-żmien tar-Randan isib il-qofol u l-iskop tiegħu fiċ-ċelebrazzjoni tal-Għid il-Kbir. Fi 3 ijiem imqazza tal-Għid aħna nħarsu lejn Ġesu moti għalina u għall-fidwa tagħna. Quddiem l-imħabba kbira tiegħu nitqanqlu bi gratitudni kbira u ħabna tant lilna li aħna mitimbin. Ħafna nsara f'dawn iż-żminijiet qaddisa jersqu biex jiċċelebraw is-sagrament tal-qrar biex hekk jerġgħu jħossu it-tannieqa kollha ħniena tal-mulej. Imma din is-sena kif nista' nagħmel dan biex inħoss din it-tannieqa? La darba ma nistax noħroġ, la darba ma nistax insib saċerdot, kif nista' nirċievi il-maħfra ta' dnubieti? Kif insibu fil-katekeżmu tal-Knisja Kattolika, meta l-midneb jindem u jisobih, meta din l-indiema hija mqanqla mill-imħabba ta' Alla, meta kif is-soltu ngħidu din l-indiema tkun perfetta, hija biżżejjed biex taħfer id-dnubiet venjali. Anzi, tista' taħfer ukoll id-dnubiet mejta. L-aqwa li wieħed mal-indiema jagħmel proponiment li jqerr mal-ewwel ċans li dan ikun possibbli. Ejjew għalhekk illejla nagħmlu dan, nagħmlu għatta indiema perfetta. U la darba l-indiema perfetta titqanqal meta nindunaw bl-imħabba t'Alla, ejjew inħarsu lejn din l-imħabba tiegħu li deret ċara fis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejjew inħarsu lejh bl-għajnejn ta' Omna Marija li dakinhar fuq il-Kalvarju kienet hemm wieqfa l-ewwel fost dawk li ħarsu lejn dak li nifdu. Misericordias Domini in aeternum cantabos. Misericordias Domini in aeternum cantabos. Misericordias Domini in aeternum cantabos. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen.
il-paċi ma'kum. U miegħek ukoll. Nitolbu. U Alla missierna li bat li libnek il-wahdini imwielet minn Marija Verġini bħalna f'kollox barra fid-dnub fejjaq fina l-ġrieħi tal-ħtija u ġeddidna fuq iġbija ta' ibnek il-ħellis tagħna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm ma' ġenb is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi kien jaf li kollox kien mitmun biex isseħħ l-Iskrittura qal: għandi l-aġġ. Kien hemm bieqja mimlija bil-ħall. Huma xarbu sponża bil-ħall, waħluha ma' qasba tal-issopu, resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu qal kollox mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-ħejjija tal-għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-iċma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-iċma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu imsalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn raba għajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid: ebda waħda minn Admu ma jinkisrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid: huma għad iħarsu lejn dak li nifdu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħili lilek Kristu. Bħal ġemma li fuq il-Kalvarju kienet tħares lejn dak li nifdu, aħna wkoll illum għandna quddiem għajnejna diversi xeni ta' bnedmejn minfuda. Il-Kalvarju sar ġrajja kontemporanja. F'temp ta' ftejt ġimgħat ejjejna naraw xeni ta' ħerba li qed jagħmel il-mikrobu bħal lanza misnuna. Il-mikrobu qiegħed jinfed u jagħmel ġerħat fil-bnedmejn u fis-sistemi tagħna. Qegħdin naraw swali ta' sptarijiet mimlija saruhomhom bil-pazjenti. Mhux biss, swali mimlija twiebet lesti għad-difna. Qegħdin naraw familji feruti għaliex ħabta u sabta lejxin tagħhom huwa meddet
edin naraw ħaddiema minfuda għaliex intemm ħesrem il-kuntratt tax-xogħol tagħhom jew il-ġejjieni tal-impjieg tagħhom huwa inċert. Iċċartet l-istampa li aħna xi razza superjuri u li ħadd ma jista' għalina. Iġġarvu ħafna mill-garanziji li tawna is-sistemi ekonomiċi, teknoloġiċi. U qed nindunaw li x-xjenza mhijiex it-tweġiba ta' kollox. Qegħdin nintebħu li kemm ir-raġuni kif ukoll l-istess reliġjożità tagħna laħqu rabbew is-sadejt. Dan ix-xenarju jaqtalna qalbna bħal Lot li f'waqt minnhom quddiem il-kruwa ta' Kristu fuq is-salib għattew għajnejhom għaliex ma setewx jissapportu it-tuqol ta' dik ix-xena. Ma nistaġibx li aħna wkoll niġu tentati li nagħlqu għajnejna biex ma narawx aktar dawn il-ġerħat miftuħa. Imma propju biex ma neqtewx qalbna il-lejla għandna bżonn inserħu il-ħarsa tagħna fuq il-kurċifiss. Inħarsu lejn dak li nifdu. Għaliex kif jgħid it-teologu Bonhoeffer, is-salib huwa id-distanza infinita li Alla qiegħed bejnu nnifsu u kull ġbija reliġjuża oħra li aħna jista' jkollna. Xejn daqs is-salib ma jista' jikxef il-wiċċ veru ta' Alla. Is-salib huwa dik iż-żrara li ġġarraf l-idoli kollha tagħna. Jekk is-suldat bil-lanza ċarrat il-kustat ta' Kristu, bl-istess daqqa huwa kompla jċarrat il-portiera li kienet qed taħbilna minnu Alla. Permezz ta' din in-nifda nafu minnu Alla. Is-salib mhux kelma tagħna l-bnedmin dwar Alla, imma kelmet Alla dwaru nnifsu. Mhux Ġesu huwa Alla, Alla huwa Ġesu. Għax lil Alla ħadd minna ma rah, imma rajna lil Ġesu fuq is-salib jagħmel l-aqwa stqarrija ta' kemm iħobbna. Jgħid San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani. Meta aħna konna bla saħħa, Kristu miet għal ħażiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Imma Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna midin bejn. Is-salib ta' Ġesu huwa il-penitenza li Alla jagħti lilu nnifsu għal ħażen li jagħmel fid-dinja. Quddiem it-tiċrejt fis-soċjetà Alla mhux qed jgħidilna ħażin għalikom, imma għaliex iħobbna qiegħed jgħid ħażin għalija. Nitabba bil-ħażin tagħhom. Għalhekk waqt li l-kalvarju tad-dinja imċarta jistedinna biex nidħlu f'qoxritna, fil-waqt li nagħmlu ftejt kontijiet ma' nfusna u mal-oħrajn, fil-waqt li
nirrevedu l-iskemi tagħna u nikkorreġu r-rotta li konna tajna lilna nfusna u lil-ġemma, il-ħarsa tagħna lejn Ġesu bil-kustat miftuħ tamlilna kuraġġ għaliex minn dak il-kustat ħarġu l-aħħar qatriet tad-demm u l-ma li kienet fadal mill-qalb ta' Alla, qalb li tħabbat għal kulħadd b'mod partikolari għal minu ferut bid-dnub u l-konsegwenzi tal-għażliet ħażiena. Jien nagħmel dnub mejjed meta nagħmel li nnifsi flok Alla, meta naqta' qalbi minn Alla, meta ma naċċettax li Ġesu iħobbni anke jekk jiena midnib, meta ma nemminx fil-qawmien ta' Kristu. Niftakru li l-Apostlu Tomas ukoll kellu dubji serji tiegħu dwar il-fidi, imma kien biss meta qiegħed idu fuq il-pjagi, partikolarment fuq il-ferita tal-ġemb miftuħ ta' Ġesu, illi rnexxielu jieleb il-kriżi tal-fidi tiegħu u jinteleq fidejh. Kien meta serraħ rasu ħarstu fuq il-kustat miftuħ li Tomas daq il-ħlewwa tal-miżerikordja ta' Alla u għamel rikonċiljazzjoni miegħu. San Bernard għandu din ir-riflessjoni sabiħa. Min huwa dgħajjef ħajsejb il-għoża u l-mistrieħ biss fil-pjagi tal-feddej. Ukoll jekk tkun dnibt u tlift il-paċi tal-kuxjenza, tinfixilx għaliex il-mulej kien minfut bil-lanza. Qabel ma waqfet qalbu bid-daqqa li tinfet tal-lanza, Ġesu tagħna l-aqwa rigal li qatt seta' jagħtina tagħna lill-Ommu bħala omna. Kien biss wara li jagħmel dan ir-rigal li ħass li seta' jgħid kollox mitmum. Qabel ma telaq batna għand Marija għax ma jridx li nimxu mingħajr Marija taf x'inhu d-dolur għax sejf nifdilha qalba. Dan is-sejf ma kienx biss id-tbatija naturali li kull tħoss għall-ulieda fid-tbatija, imma kien sejf iffurmat ukoll mid-dubji u l-waqtiet tad-dlam li hija ġarbet waqt li kienet tikkonfronta ruħha mal-kelma ta' bina. Wieħed mill-missirijiet tal-Knisja, magħruf bħala l-Pseudo Chrysostmu, ixebbaħ dan is-sejf li jinfet il-qalb ta' Marija mat-tentazzjoni. Jikteb hekk jgħid Marija kienet mingħajr dnub, imma b'daqshekk ma kienitx meħlusa mit-tentazzjoni. X'in il-maħtu lil libnek fuq is-salib waqt li kien qiegħed ibati għad-dinja, meta rajt idejh miftuħa fuq is-salib u msamrejn mal-għowda, ma bdejtx tiddubita u tgħid dan hu dak li kellemni dwaru l-anġelu, dan hu dak li jiena nissilt b'mod mirakolus. Nissiltu meta kont verġini u bqajt verġini, allura għaliex huwa msallab? Sejf jinfidlek ruħek. Għalhekk skont il-profezija ta' Xmun, ħadd huwa meħlus mit-tiġrejb item jgħid il-Pseudo Chrysostmu. Għalhekk aħna lkoll li ninsabu fi proċess ta' konverżjoni nagħmlu bħal Ġwanni
u nieħdu lil Marija għandna. Marija hija il-wiċċ matern ta' Alla. Mill-wiċċ tagħha ta' wieħed jista' jasal għal wiċċ Alla, kollu modrija, tjubija, ħlewwa u ħniena. Marija hija sinjal qawwi ta' kemm Alla, Kristu huma qrib il-bniedem u tistedinna nidħlu faqda magħhom. Fil-ġenb imċarrat tal-kurċifiss hemm post għal kull wieħed u waħda minna midrubejn. Id-dem ta' Ġesu li xerret għalina għandu qawwa mhux biss biex jaħsel id-dnub imma ifejjaq il-ġerħat tagħna. Aħna u niedma nitolbu maħfra lil Alla, il-lejla inħallu lil Marija taqbadna minn idejna u ddaħħalna fil-kustat miftuħ tal-imsallab. Huma għad iħarsu lejn nifdu. Ejjew nduru lejn Ġesu. Nitfgħu għajnejna fuq il-kustat miftuħ tiegħu. Ejjew inħarsu lill-imħabba infinita li huwa għandu għalina. Ejjew inħalluh iħares lejna u jaqsmilna qalbna bl-imdiema lilna li warrabna lilu li huwa it-tjieba u l-ħniena. Ġesu mirfuq fuq is-salib jiġbed lil kulħadd lejh. Imma aħna sikwit naħarbu minnu u jrid relazzjoni vera magħna. Imma aħna ġeli użajnieh xirridna u warrabnieh x'imma kienx jaqblilna. Indur lejn Alla fil-bżonn jew l-ewwel nipprova infendi għar-rasi. Kif inhu it-talb tiegħi? Kif iċċelebrajt il-jum tal-ħadd? Nirringrazzja lil Alla għad-doni li jagħtini. Semmejt lil Alla, lil Marija jew lil qaddisin fil-batal. Ġieli stħajt nuri li jiena nisrani.
x'jien nagħmel biex tissaħħaħ il-ħbiberija tiegħi ma' Ġesu? X'jiena nagħmel biex nisma' aħjar ir-rieda ta' Alla għalija? Nirribella jew ingerger quddiem il-pjan ta' Alla? Nippretendi li hu li jagħmel skont kif nixtieq jien? Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Ġesu, refa fuq il-mart tagħna. Id-batija li naraw f'Ġesu imsallab hija id-batija tal-bnedmin kollha. Sikwit ninsew li l-feriti ta' ħutna huma l-feriti wkoll ta' Ġesu. Anzi, xi drabi nkunu aħna stess li nodorbu lill-oħrajn. Naħfer, nader, etnejn lill-proxmu tiegħi. Ġieli jikkalunjajt, sraqt, iġġudikajt, jew stmerrejt lil xi ħadd. Inħalli li l-nifsi ninġar mill-lejra jew mir-rabja. Nieħu ħsieb lill-morda, lill-foqra, lill-ċkejknin u lil min kull għandu bżonn tiegħi. Jiena onest u ġust ma' kulħadd, nistenna li nkun dejjem moqdi mill-oħrajn, nasal biex nuża u narmi lil dak li jkun. Ġieli ħajjart lil xi ħadd biex jagħmel il-ħażin jew biex ma jagħmilx it-tajjeb. Qed ngħix il-vokazzjoni tiegħi ta' żwieġ, tas-saċerdozju bil-fedeltà u skont il-Vanġelu. Kif qed nerfa' ir-responsabilità tiegħi lejn uliedi u lejn il-ġenituri tiegħi. Lil min iltqajt miegħu ħallejtu aħjar minn qabel, tajtu aktar ħajja jew dejjaqtu. Nagħmel dmiri fuq ix-xogħol bimħabba u b'serjetà. Inħares biss lejn il-paga jew lejn is-suċċess, jew nipprova nkun ta' qadi għas-soċjetà. Qiegħed inħares
il-ħolqien ta' Alla. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Aħna ma konniex mifdija bil-fidda jew bid-deb. Il-prezz tagħna huwa id-dem ta' Kristu. Bil-mewt tiegħu aħna sirna ulied ta' Alla. Imma minkejja dan il-valur tagħna xorta ġieli stmerrejna lil nfusna. U rġajna waqajna il-sira ta' dnub. Inħobb l-affarijiet tad-dinja u dak li toffri li d-dinja aktar minn kemm hu meħtieġ. Neseġara fl-ikel, fix-xorb, fit-tipjib, fid-divertiment. Ninkwieta żejjed dwar kif se nidher, jew dwar dak li l-oħrajn se jaħdbu dwari. Qed ninkwieta żejjed dwar il-ġid tal-art u l-flus li magħhom norbot qalbi. Kif inqadda l-ħin li l-mulej jagħtini. Nitgħażżen, nagħmel affarijiet oħra flok dmieri. Inħares is-safa ta' qalbi, ta' ħsibijieti u ta' emili. Inżomm f'qalbi għaddeni, nixtieq nivventika ruħi minn xi ħadd. Jiena qalbi ħelwa u mli infittex li jinġib il-paċi. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Christe, Christe eleison.
eleison, Christe, Christe eleison. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Wara dal-eżami ta' kuxjenza li għamilna, ejju flimkien namlu l-istqarrija ta' dnubitna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li jibkonħuti li jiena bniet ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalek nitlob l-imħazza Marija dejjem Verġni, l-anġeli u l-qadisin kollha u li l-konħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U issa bil-kliem li għallimna il-mulej Ġesu, nduru lejn il-missier tagħna u nitolbuh jaħfrilna dnubietna u jeħlisna minn kull deni. Missirna li jinti fismewit, jitqaddes ismek, tiġi salvatnatek, kulli kullin, kif is-sema hekda fl-ard. Ħodna ta' kull ħatina l-lum, għafrilna dnubitna, bħalma nafri minnu ħati għalija. La ddaħħalniex fit-tiġrib, zdeħli Missier għaddejs u kollu ħniena, ħallieq u feddejtana. Int li bid-dem ta' ibnek erġajt tajtna dik il-ħajja ta' dejjem li konna tlifna minħabba it-tnassejs ta' xitan, għaddes bl-ispirtu tijek lil dawk li trejt taħtafhom mis-seta tal-mewt. Int li qatt ma tħalli weħidhom lil dawk li tbedu minnek, ilqa lil mitinbejn li jerġgħu lura lejk. Ħatqanqlek din l-istqarrija tad-dnubiet li qegħdin jagħmlu uliedek bl-umiltà u bil-fiduċja. Ħatkun idek li tfejjaqhom fil-ġrieħi tagħhom. Erfa'hom int, eħlishom biex il-ġisem tal-Knisja ma jibqa' nieqes minn ebda membru tiegħu. Mulej, tħallejx li l-merħla tiegħek titferrex. Tħallejx li l-għadu antejk tagħna jifraħ bit-tiġrejf tal-familja tiegħek. Tħallejx li l-mewt ta' dejjem tirbaħ fuq dawk li twildu mill-ġdejt fil-mamudija. Ħatitla lejk mulej it-talba tagħna. ħajkun quddiemek id-dmuħ ta' qalbna. Aħfer lil mitinbejn li nidmu biex mit-toroq li mawġa jerġgħu fit-triq id-dritta. Infejqa mill-ġrieħi tad-dnub iħarsu bla mittifsa il-grazzja li tajtum. Bibnek Ġesu, Kristu Sidna, li jgħixu jissaltan miegħek u mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa inkantaw fl-imkien innu lil Ġesu kurċifiss. Ġesu tiegħi.
Rasek laziza minni fidlek nakishek kienu l-ħafna nubitijek Ġesu tfajjeb aħferu Ġesu tal-akbar ħnina jisma talbi kun ħanin b'soba kbira qalbi mnik tal-nubiti wis kefrin Henna lija o Ġesu żgur qatt ma nżid Jizdan hobok qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissijietek kolla mħabba baħardija ta' kull ġid. Taħt riġlejha rfiż bħal kieku ma konx inti s-sid. Henna lija, o Ġesu, żgur qatt ma nżid. Jizdan ħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jina rrid. Nagħlqu din il-liturġija penitenzjali billi nitfew il-ħarsa tagħna fuq Marija. U nħalluha taqbadna minn idejna biex iddaħħalna fil-kustat miftuħ ta' Ġesu. O Marija, id-dawl tiegħek dejjem jixel fil-mixja tagħna bħala sinjal ta' salvazzjoni u ta' tama. Aħna nintelqu fidejk saħħa tal-morda li ma ġenb is-salib isseħibt fid-dbatijiet ta' Ġesu waqt li żammejt sħiħa il-fidi tiegħek. Int salvazzjoni tal-poplu tagħna. Taf x'neħtieġu. Aħna żguri li ser tipprovdi biex bħal f'Kana tal-Galilea jerġa' jkollna l-ferħ u l-festa wara dan il-mument ta' tiġrejb. Enna, tal-imħabba divina biex inħadnu il-rieda tal-missier, namlu dak li jgħidilna Ġesu li ħafu u l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna biex permezz tas-salib iwassalna għal ferħ ta' dejjem. Amen. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet lil Madonna kif talbet il-Madonna u dan il-post għaddejs lil Carmena Grima 3 ijiem fġieħ 3 avamarijiet fġieħ 3 ijiem li damet fil-qabar.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Ikun imbierek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Fakrukom li issa fuq TVM2 din iċ-ċelebrazzjoni titkompla billi flimkien namlu il-meditazzjoni tal-Via Sagra. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemes, O pia, O dulcis Virgo Maria.